F'mass meeting fl-Imqabba, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li l-elezzjoni ta' 30 ta' Mejju mhix biss għażla dwar proposti differenti, imma fuq kollox bejn min għandu l-kompetenza u l-kredibilità li jwettaq dak li wiegħed. Sostna li f'dinja milquta minn gwerer u instabilità internazzjonali, il-pajjiż għandu bżonn tmexxija b'esperjenza li kapaċi tieħu deċiżjonijiet responsabbli u tħares l-istabbiltà ekonomika u soċjali tal-pajjiż. Għax jaf x'jiġifieri tmexxi pajjiż, Dr. Abela qal li l-Partit Laburista ma jwejjitx kollox lil kulħadd, imma jwiegħed dak li jiflaħ għalih il-pajjiż. Il-mexxej Laburista qal li l-Partit Laburista għandu proposti biex jagħti aktar milli qatt ta' u viżjoni għal kull settur biex il-pajjiż itellaw f'livell ieħor. Mal-Partit Laburista għal Dr. Abela il-manifest u kuntratt u garanzija. Il-manifest int Malta qal u bbażat fuq 25 mira ċara li ġew pubblikati kollha. Dan qal fil-waqt li ħadd ieħor jiġi mistoqsija d-dettall u jispiċċa jaħbad u jaqgħad ġo xulxin. Il-Partit Laburista għal Dr. Abela għandu manifest b'idejat ġodda fil-waqt li ħadd ieħor isegwi dak li jħabbar il-Partit Laburista u ta' parsi wieħed aktar. Wara fera wkoll għal diversi miżuri imħabbra fil-manifest. Fosthom għajnuna għal min sa jixtri l-ewwel dar, inċentivi għaż-żgħażagħ u l-startups, aktar appoġġ lill-familji u żidiet għall-pensjonanti u għall-ħaddiema, fosthom super bonus ta' 1000 euro fis-sena għall-ħaddiema kollha. Quddiem l-isfidi għal Dr. Abela, il-Partit Laburista ma marx jgħid Malta x'għandha x'taqsam kif qal ħadd ieħor li l-Malta stqar Gvern Laburista ħarisha mill-lawċ. Il-mexxej Laburista qal li xogħlu u li jtejjeb il-ħajja tal-Maltin u lawċin u mhux li jpoġġi lil pajjiż fix-xifer b'wiedi irresponsabbli li qal itelfu dak kollu li Gvern Laburista kiseb tul is-snin. Tenna li Gvern Laburista iwettaq dak li wiegħed. Sostna li l-Partit Laburista għandu rekord ċar ta' miżuri implementati matul dawn l-aħħar snin, fosthom żidiet fil-pensjonijiet, fl-istipendji, fiċ-Children's Allowance u miżuri marbuta mal-prezzijiet tal-enerġija u l-għoli tal-ħajja. Dr. Abela tkellem ukoll dwar il-kisba lura ta' Manuel Island u qal li l-Gvern wettaq il-viżjoni biex din l-gżira terġa' tingħata lura lill-poplu u ssir park nazzjonali. Irrefera l-storja ta' missieru bint b'marda ġenetika rari u qal li għalihom ġiet approvata mediċina li tiswa 280,000 euro fis-sena biex toħodha. Ara wkoll storja ta' mara li daħlet tistudja aktar il qudiem f'ħajjitha grazzi għall-appoġġ u l-opportunitajiet li ta' Gvern Laburista. Dr. Abela fisser il-kampanja bħala pożittiva u mimlija ideat u appella l-għaqda bħala poplu wieħed. Qal ukoll li dak Laburista u tim b'saħħtu li jrid jaħdem flimkien għal Malta li tant inħobbu.